il-kumpanija tiegħek Elementi minn fejn bdiet? Bdiet propjament mill-isptar stess waqt li jiena kont għaddejja minn wara l-operazzjoni. Ovvjament kienet xi ħaġa li xtaqt li bdejta qabel, però emmint li dak iż-żmien kien li vera il-waqt li kelli jiena nibda xi ħaġa hekk. Jiġifieri hija xi ħaġa iktar speċjali għalija meta bnejta speċi f'mument diffiċli għalija. Kien inni ngħid li nixtieq niftaħ il-kumpanija tiegħi, allura ddeċidejt li nibda naħdem fuqha. Biex naljena moħħi u nipprova nevita li noqgħod naħseb fuq affarijiet negattivi, provajt noħroġ b'xi ħaġa pożittiva u ħdimt fuq xi ħaġa li dejjem xtaqt nagħmel. U kif kont indunajt l-ewwel darba li kellim kanċer kont mort tagħmel xi vista? Jiena kienet vera b'kombinazzjoni li sirt naf għax kont mort għand tabib rigward ċertu allerġiji li jkolli, ovvjament fix-xitwa u hekk kienu kolli ħafna allerġiji, u kombinazzjoni kont qedtlu li ġieli jintefaħ lihom u ovvjament ħabba li mbagħad bl-ansjetà ħsibt li għandu x'jaqsam ma' attakk nervuż jew hekk. U ħaslihom u hekk u ħassli ċesta. U mill-ewwel speċi referini biex nibda nagħmel ċertu biopsies u testijiet. U r-riżulta li kien kanser ġifieri fit-thyroid. Minn hemmhekk, ovvjament mill-ewwel ġimgħa wara daħluni l-isptar biex nagħmel l-operazzjoni. Wara l-operazzjoni mbagħad qisu xi xahrejn wara għamilt il-treatment, radioactive iodine. Minn hemmhekk imbagħad qisu komplejt ħajti normali wara l-ewwel treatment. Dis-sena erġajt għamilt xi ultrasounds u immarkaw li għandi xi tikek oħrajn fonqi, so kienu ħajerġgħu joperawni. Però mbagħad għamilt PET scan u r-riżulta li għandi xi tikek fil-pulmun ukoll, so qalu li inutli noperawk speċi u mbagħad inħallu l-pulmun kif inhu, so tawni treatment ieħor l-istess bħal tas-sena ta' qabel, però kien daqsxejn ta' dożi iktar qawwija. Ovvjament speraw li ħajkun tajnuna kemm għall-traces li kelli fonqi u kemm għat-traces li għandi fil-pulmun, però sfortunatament ma kienx reactive bħala treatment. U referewni biex nibda treatment ieħor, però through scans u hekk ir-riżulta li kollox għadu stabbli, so qaluli biex għalissa ma nħux dan it-treatment, ġifieri qed on hold. Bħalissa dejja b'inizjattiva li bidu l-aħħar ftit ġimgħat li permezz tagħha se jinġabru l-fondi għal Malta Community Chest. Eżatt. Tilaburana daqsxejn dwar din l-inizjattiva jekk xi kemm inġabru flus, pereżempju. Mela le. Bażikament jiena kif dejjem ngħid aħna bħala familja dejjem tajna donazzjoni għall-istrina kull sena. Ovvjament ma konniex nobsu li ħan niġi bżonnhom aħna. Ovvjament qatt ma tajna b'dan l-iskop taf kif tajna dejjem biex ngħinu l-ħadd ieħor. Bażikament trid noħloq din il-fundraiser bl-iskop li għalkemm għandi bżonn jien qed ngħin il-ħadd ieħor ukoll u jiena l-fatt li ngħin il-ħadd ieħor iġib li ħafna ferħ. U ddeċidejt li speċi noħloq din il-fundraiser. Ovvjament donazzjoni li s-soltu nagħti jiena jaf ma tkunx biżżejjed, so tlabt l-għajnuna tal-pubbliku biex ovvjament nkunu nistgħu niġbru somma sabiħa. Bħalissa s-somma qiegħda il fuq minn 6,000, jiġifieri I'm very happy about it, ma stennejtx li ħaniġbor daqshekk għax għall-bidu ħsibt li qed forsi ħaniġbor ftit minn għand sħabi, forsi xi familjari. Però minħabba li tellajt ċert dak il-video iġġi xxerjat ħafna u batuli ħafna nies messaġġi ta' kuraġġ, nies li ma nafhomx, nies li forsi għaddejjin l-istess sitwazzjoni, nies li għadhom ħajbdew il-proċess, għadhom ħajbdew it-testijiet, eżempju. Jiġifieri fl-istess ħin
laqqatni ħafna ma' nies ġodda li kemm kienu tajnuna li u anka jiena għalihom, ġifieri fl-istess ħin kienet ta' xi ħaġa utli wkoll. Rigward il-donazzjonijiet, għandna kurżità jekk inti x'beħsibek tmur tippreżenta donazzjoni hemmhekk issir. Iva, diġà kkuntattjawni tal-istrina, ħankun qed hemmhekk dakinhar tal-istrina ħankun qed nirrispondi xi telefons ukoll. Ma ħammur intilhom jiena nippreżentaha jiena dakinhar. Għandek xi appell għall-pubbliku biex jikkontribwixxu fil-jum tal-istrina? L-unika ħaġa li nista' ngħid hija grazzi tal-għajnuna li sibt s'issa u li sibnax nitkellem in ġenerali. Għax li kieku ma jkunux dawn il-flus ma nkunux nistgħu nkomplu għaddejjin bħajja normali għax ma nkunux nistgħu nieħdu ċertu treatment. Li ngħid komplu jagħtu donazzjoni kemm jista' jkun kull donazzjoni tot anka dik sempliċement ta' €1. Ovvjament ikunu qed jgħinu kemm nies bħali li għaddejjin minn żmien diffiċli biex inkomplu nippruvaw ngħixu l-ħajja normali u nkomplu għaddejjin kif nistgħu.